Qaddejġ mielu x-xogħol fuq żewġ proġetti b'investimenta ta' aktar minn miljun euro fis-siġġiewi. L-ewwel wieħed jinkludi t tal-Knisja Parrokjali li minħabba ħsarat li kien fih inqala umbena mill-ġdid. Proġetti ieħor jinkludi spazju fil-qalba ta' bini residenzjali, f'taramija li nbidel f'żona ħadra u rikreattiva l-komunità siġġewija b'mod speċjali. Il-proġett kien jinkludi tneħħija tal-paviment tal-Konkos u l-bini ta', ta ġibja biex tiġbu l-ilma ta' xita li mbagħad f-sistema ġdida ta' irrigazzjoni. F'dawn l-akwati se jkunu mħawla għatta pjanti u siġar se jsir pavimentar ġdid sistema ta' Wi-Fi b'xejn, lampi ġodda u sistema ġdida ta' kameras ta' CCTV. Fil-waqt li faħħar il-ħidma l sir mill-ħaddiema tad dipartiment ta' xoliet, il segretario parlamentari għaxħoliet publiċi Omar Farrugia għal li dawn iż-żewġ proġetti fis sġiwi u ma parti minn kullana ta' xoliet li għet jisiru flokalitajiet varji sabiex barra li jisebħu l-irħula ikunu għadċessibli għal Għal ma għetnamlu namlu f'diversi lokalitajiet madwar il-pajis. Tkellimna mal-konsil lokali, rajna xinu mal-tġijiet tal-lokal, pjanajna fl-imkien u dan kollu serja għad biex inkomplu namlu differenza pozittiva fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna. Fil-preżenza tal arċiprit tal-Parroċċa Don Josef Mifsud, is-Sindku tas-Siġġiewi Domni Grek saħaq li dawn il-proġetti se jservu ta' fejda għas-Siġġiwin kollha. Proġett miljon euro li se jkun qed jagħti ġdida lil dan il-tsuntir artistiku li għandna fil-Pjazza tas-Siġġiw u laqwa mod biex nippreservaw il-patrimonju tagħna. Ġinien taramija taramija fejn minn post li kien literalment E, konkos u bankijiet il il-ġurnata għanna post ħadrani, post li sejkum blaqwa faċilitajiet moderni,